L-isqof ta' Għawdex Anton Toma ħabbar kif se jkun qed jagħmel vista pastorali bejn Ottubru u Mejju li ġej li ma vista se tkun l-ewwel waħda minn kemm ilu l-isqof ta' Għawdex u 32 waħda minn kemm ilha imwaqqfa d-dijoċesi sa mill-1864. It-tema magħżula għal din il-vista hi u daħal joqgħod magħhom li ma silta hi mill-ġrajja tal-laqgħa ta' Ġesu mad-dixxipli ta' Emmaus wara l-qawmien mill-mewt. Il-vista żjara li l-isqof jagħmel lill-parroċċi u l-komunitajiet Kattoliċi fit-territorju tiegħu bilan li jiltaqa' mal-parroċċani. Din il-vista se tiġi mħabbra uffiċjalment il-ħadd 22 ta' Settembru bit-tra pastorali tal-isqof. Iżjajjar fil-15 il-parroċċa ta' Djoċesi ta' Għawdex se jsiru bejn is-6 ta' Ottubru u l-24 ta' Mejju b'waqfiet ta' żminijiet liturġiċi bħal dawk tal-Avvent, il-Milied, ir-Randan u l-Għid. Il-vista pastorali li ser nagħmel flimkien ma' saċerdoti oħra u flimkien mal-kappillan u s-saċerdoti ta' kull parroċċa għandha bħala skop bħala għan illi tqarreb lil Ġesu lejn in-nies u lin-nies lejn Ġesu. Dan hu l-iskop u Ġesu żgur li jinteressa ħafna minn kulħadd, Ġesu tant għandu fiduċja f'kull bniedem u minnu jagħmel x'jagħmel u minnu għamel x'għamel f'ħajtu. Kienet l-istorja tiegħu, però forsi u forsi aktar minn forsi mhux dejjem kull bniedem jara fl-importanza li jista' jkollu Ġesu f'ħajtu. F'kull parroċċa l-vista tiftaħ b'qudiesa l-ħadd filgħodu u tagħlaq boħra is-sibt ta' wara filgħaxija. Matul dik il-ġimgħa barra ċelebrazzjonijiet oħra ta' qudies ikun hemm laqgħat tal-isqof u delegati tiegħu ma' sezzjonijiet kollha tal-parroċċa. L-isqof se jkun qed isib il-ħin ukoll biex jiltaqa' ma' diversi membri tal-parroċċa waqt il-laqgħat tagħhom kif ukoll jagħmel żjajjar lill morda u lill-anzjani waqt li jkun hemm ħin disponibbli għal kollokji personali.